Il-maġġoranza tan-negozji li operaw f'Malta Għawdex jemmnu illi il-gvern qiegħed imexxi lil pajjiżna fid-direzzjoni l-ħażina u mhux ċerti jekk it-12-il xahar li ġejjin hux se jkun żmien tajjeb biex jinvestu. Dan ħareġ ċar minn stħarriġ imwettaq matul it-tielet kwart tas-sena mill-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji fejn irriżulta illi l-akbar problemi li qed isibu s-sidien tal-ħwienet brabta man-negozju tagħhom huma nuqqas ta' ħaddiema, kompetizzjoni inġusta, it-traffiku u żieda fil-prezzijiet. L-aktar illi huwa ta' inkwiet fuq moħħ in-negozji hija fuq kollox iż-żieda fil-popolazzjoni. NetNews kellem ma' Chief Operating Officer Andrew Aquilina fejn stqarr li l-kwistjoni tal-popolazzjoni mhux biss qed taffettwa s-setturi fost oħrajn ta' traffiku u s-saħħa, iżda anke l-effiċjenza u produzzjoni tax-xogħol. Overpopulation hija concern kbira għal businesses ġifieri bħala pajjiż u qiegħda tinħass u meta ngħidu overpopulation apparti li l-pajjiż huwa dak li hu is-sajs tiegħu. L-infrastruttura biex tikkejterja għal din il-popolazzjoni li għandna ġifieri bħalma nafu kulħadd jiltaq magħhom fil-ġurnata ta' kuljum, l-idea li inti tinħass il-bżonn li jkollok iktar risorsi, jkollok infrastruttura aktar b'saħħitha, kemm l-andament pereżempju ta' traffiku li wkoll ħarġet fis-survey li qed taffettwa l-operat tan-negozju, kemm anke servizzi oħra tal-gvern bħal saħħa li inti għandhom bżonn jimxu bl-istess pass biex jagħmlu tajjeb għal-żieda fil-popolazzjoni li hemm. Dan fil-waqt illi mill-istess ħarriġ ħareġ illi n-negozji qed jistennew li l-gvern jindirizza verament il-kwistjonijiet ta' governanza tajba propju żieda fil-popolazzjoni u livell ta' korruzzjoni fil-pajjiż. NetNews tkellem mad-direttur ta' Misco Lorenz Zammit illi mexxew dan l-istħarriġ fejn saħaq illi s-surveys illi qed jitwettqu f'pajjiżna kollha qed jagħtu l-istess sinjali. Is-surveys qed juru dan is-survey tal-Chamber of SMEs qed juru illi il-kwistjoni tal-popolazzjoni żejda f'Malta u n-nuqqas ta' governanza in ġenerali qiegħda tinħass, di tinħass ukoll f'surveys li jsiru mal-pubbliku in ġenerali, jiġifieri kważi hemm biex ngħidlek qbil fl-opinjonijiet u allura huma żewġ issues li rridu nindirizzaw bħala pajjiż. Fil-waqt li spjega li f'pajjiżna teħtieġ viżjoni fit-tul. Għandna bżonn ta' viżjoni iktar fit-tul u rridu nindirizzaw il-problemi b'mod immedjat f'ċerta aspetti, però wkoll li jkollna viżjoni iktar fit-tul biex mhux naħdmu biex ngħidlek bis-sulluzz ma jkollna pjan ċar ta' fejn iridu mmorru kif se naslu. Il-Kamra tal-SMI se titlob li l-Gvern jerġa' jkattar il-fiduċja fl-ekonomija u li jerġa' jibni ċertu pożittività fost l-imprendituri li jidher il-intilfet. Finalment, il-President tal-Kamra tal-SMI, Spola Bela, spjega kif il-laqati li kellhom mal-Gvern qabel il-budget kienu ħela ta' ħin e kif ma laqgħu ebda proposta. Fost oħrajn, il-weda il-Gvern ilu jagħmel għal dawn l-aħħar sentejn, ċewwe illi jnaqqas it-taxxa negozji minn 35% għal 25%. Kien hemm weda elettorali tagħhom tal-Partit Laburista li minn 35% tinżel 25%. Oltre ke li ma sera ġdin ukoll id-diskriminazzjoni bejn il-kumpaniji barranin u l-kumpaniji Maltin hemm diskrepazzjoni kbira. Inti għandek il-kumpaniji barranin iħallsu 5%. Ġifieri unnu tinqogħdu nduru ngħidu bis-6-7 5%. U l-kumpaniji Maltin ħalsu 35%. Għandek supermarkets kbar li ħalsu 35% li huma membri tagħna u għandek supermarkets barranin li ħalsu 5%. Francesco Catania, NetNews.